Insemmilkom nilqakom għal-programm News.mt. L-għaqda studenti tal-liġi tefat lenti fuq suġġett kontroversjali, il-prostituzzjoni. Eżaminajna aħna wkoll. Il-prostituzzjoni tabu għal-uħud mesta jixin għall-oħrajn. Id-dibattitu dwarha ma jaqta xejn ukoll, tant li l-prostituzzjoni hija suġġett ta' dokument li ppreżentat l-għaqda tal-istudenti tal-liġi INSL. An Insight into the Legislation of Prostitution jenalizza s-sitwazzjoni f'Malta u jagħti suġġerimenti biex tkun legalizzata l-prostituzzjoni f'Malta. Jissemmew bosta raġunijiet u fosthom is-saħħa sesswali tal-prostituti. Sallum il-ġurnata l-liġi ma tagħtix definizzjoni ċara ta' x'inhija prostituzzjoni. Il-prostituzzjoni tissemma biss fl-artikli tal-kodiċi kriminali fejn fost oħrajn jipprojbixxu li persuna timmanipula, tqarraq u ġiel il-persuna oħra tidħol fil-prostituzzjoni. Aspetti oħra tal-prostituzzjoni bħal tlajjar u anki profitt minn fuq persuna ta' tleta li tipprostitwixxi lilha nfisha huma illegali. Il-liġi Maltija tqis it-tlajjar fit-toroq bħala ksur ta' paċi pubblika. Min jaqbad jagħmel dan jista' jeħel minn 6 sa 12 xahar priġunerija jew multa li ma taqbis l-10,000 euro. Pajjiżi oħra Ewropej taw bidlu l-leġiżlazzjoni tagħhom biex minflok jinkriminaw lil prostituti jinkriminaw lil klijenti. Fosthom l-Iżvezja li fl-1990 bidlet is-sistema antika tagħha biex il-ħtija tintefa' fuq il-klijent. Tal-istess fehma hija chairperson tal-Konfederazzjoni Maltija l-Għaqdiet tan-nisa Lorraine Spiteri. U għalhekk aħna nħossu illi il-prostituta m'għandix tiġi kastigata għax qiegħda f'dik is-sitwazzjoni li għandu jiġi regolarizzat b'mod li dak għandu jiġi kastigata ngħidlek. Huwa l-persuna li qed tfittex li tieħu sess mingħand mara li aħna narawha li n-nisa li huma prostituti huma konsidrati bħala nisa vulnerabbli. In-Norveġġja u l-Iżlanda wkoll imxew fuq il-passi tal-Iżvezja u adottaw sistema simili, mentri l-Greċja, l-Ungerija u l-Latvija qegħdin jażlu li jimplementaw leġiżlazzjoni li tirregola aħjar il-prostituzzjoni. Il-liġijiet li jipprojbixxu jew saħansitra li jabolixxu l-prostituzzjoni huma fost l-aktar metodi li għadhom popolari fil-pajjiżi Ewropej. Id-dokument tal-għaqda studenteska kien infassal fuq riċerka u anki opinjonijiet tal-istudenti. Fil-fatt 440 student ta' bejn 18 u 29 sena jipparteċipaw f'survey online. Il-maġġoranza tagħhom jaqblu li għandna jkollna xi forma ta' leġiżlazzjoni. Iżda l-istudenti li tqajna magħhom wiċċ imwiċċ tawna idea kemm xejn differenti, staqsejnihom jekk jaqblux. Ma naħsibx le. Ma naħsibx li għandu jkun każ li biex tagħmel xi ħaġa għandha tkun legalizzata biex tevita li ssir. Le ta' naħseb jitnaqqas il-każijiet ta' rape u domestic violence kontra n-nisa li hawn f'Malta mhux ħażin. U tiġi regolata u ma tkunx black market, ma naħsibx tkun ħaġa ħażina. Naħseb huwa l-inqas ndaħlu t-taxxa minnha. Jidher li hemm fehmiet differenti fuq kemm pajjiżna wales biex jadotta liġi bħal din. U le, daskemm kien hemm deal, divorce, civil unions, qed tipprogressja ħafna Malta. Skont kulħadd jaħsibha differenti mhux kulħadd l-istess. Ġifieri naħseb bħal pajjiżi oħra l-istess. Irid isir ċertu tibdil naħseb. Irridu nippreparaw ruħna sew qabel ma nieħdu deċiżjoni bħal dik. Il-pajjiż huwa naqra maqsum bħala ideoloġiji, però ifhem bħal kollox bħal referenda oħra jekk ħadd tkun referendum li jintgħażel fuq il-kaxxa pereżempju. Ħafna nies kienu qed jistapponu li it wouldn't go as the way it went, imma oltre minn hekk marret favur il-kaxxa. Jiġda dejjem tittara l-affarijiet kif huma u l-pajjiż qed jinbidel mod drastiku so ma sax tieħu deċiżjoni issa. No, I don't think so. Daniela Azzart li fisem l-għaqda studenti tal-liġi koordinat id-dokument tisħaq dwar kif parti essenzjali mill-leġiżlazzjoni tal-prostituti hija li din il-professjoni tkun suġġetta għal liġijiet tax-xogħol u anki taxxa. Kollha il-prostituti li jiġu soġġetti għal liġi tax-xogħol u għat-taxxa. Issa jekk jiġu biex iħallsu t-taxxa, il-prostituti ħajjieħdu wkoll benefiċċji soċjali. Paga bħal ħaddieħor u anke pereżempju jkunu soġġetti għal check-ups.
Apparti minn hekk il-gvern ukoll ħajapprofitta minn din għaliex ħajonqoslu l-pis tal-assistenza soċjali għall-prostituti għaliex huma ħajkunu qed jieħdu paga bħal ħaddieħor. Lorraine Spiteri ma taqbel xejn, tgħid li l-gvern xorta se jkun qed jonfoq flus minn affarijiet oħra bħal sptarijiet u anki social workers. Jiena ma nafx kemm tagħmel sens di tat-taxxa x'inti jekk inti għandek persuna illi inti qed tiġġala tħallas it-taxxa u mbagħad ħadd tispiċċa xorta fuq it-triq, ħajkollok bżonn iżjed social workers, ħajkolli jispiċċaw forsi l-ħabs għax għandhom drug addiction, għallu jibqgħu iżjed għaddej biċ-ċiklu, anke sptarijiet, jiġifieri in the long run ma taħsibx li tagħmel sens li inti ġġala tħallas it-taxxa biex imbagħad inti kollok tħallashom b'mod ieħor. Skont l-għada ħruxa liċenzja ikun importanti biex aktar persuni jkunu essenzjati medikament u anki biex dawn il-prostituti jkunu miġbura f'post wieħed u ma jibqgħux jitlajjaw fit-toroq. Din hija xi ħaġa li għandha ssir għaliex anke pereżempju għamilna studju komparattiv u sibna li l-Ġermanja għandhom hekk ukoll. Allura hija xi ħaġa fejn ħajkollok il-kontroll u l-effiċjenza wkoll għaliex għandek postijiet desiderati li qegħdin bil-ħin, pereżempju bil-konfini tal-ħin, bl-infurzar tal-pulizija u affarijiet oħra li iġibuha aktar kontrollata. Iċ-ċermen tal-Konfederazzjoni tal-Qdiet tan-Nisa Lorraine Spiteri qalet li kif sistema bħal din li tintuża f'pajjiżi Ewropej ma waslitx għal dawn ir-riżultati. F'pajjiżi fejn din saret, pereżempju bħal Ġermanja u anke l-Olanda, meta marru jiċċekkjaw, ġifieri from time to time jiċċekkjaw, sabu li ma kienx hemm avarija, ġifieri illi il-mart sesswali xorta baqa'. Ġifieri jekk pajjiż irid vera jieħu ħsieb li ma jkunx hemm tixrid ta' mart sesswali, għandha tiġi b'modi oħra, pereżempju kampanja edukattiva mit-tfal, miż-żgħażagħ, kif qed ngħidu jekk inti tnaqqas id-domanda, allura jkun hemm ċans li ma jkunx jinfirex il-mart sesswali. Tgħid li għall-kuntrarju l-ħruġ ta' liċenzji aktar effettwa ħażin lil dawn il-prostituti f'pajjiżi Ewropej. Il-livell ta' ħajja tal-prostituti ma ġietx għall-aħjar. Fil-fatt baqgħu gruppi ta' nisa li jieħdu ħafna kalmanti, jiġu abbużati, ikollhom ħafna physical and sexual abuses, ġifieri. Allura ma naħsbux li il-fatt li inti ħadd tipprova tirregolarizza li tagħti liċenzja inti ħadd tejjeb il-ħajja tal-prostituta. Il-President tal-INSL Der Kurpani spjega li dawk li jipprostitwixxu lin-nisa magħrufa aħjar bħala l-pimps ikunu regolati u anke saħansitra ikunu soġġetti għal liġijiet ta' min iħaddem. U bażikament l-abbuż bażikament ta' dawn il-pimps kif nara jien ħatonqos. Il-pimps jisom ħajinqelbu kif ovvjament nara jien ħajnaqsu ovvjament mill-leeway li għandhom. Imma forsi mbagħad jaqelbu iktar forsi businessmen. Fimt li huma jisom li joħolqu il-xogħol. Urpani jemmel li liġi bħal din tista' tnaqqas in-numru ta' prostituti kif ukoll tal-mart trasmess mis-sess. Jemmel li permezz ta' liġi bħal din aktar prostituti jkunu mħeġġa joħorġu minn dan ix-xogħol u jkollhom impjieg ieħor. Naħseb l-idea tkun tajba li jkun hemm ovvjament reġistru ta' minnu l-liċenzjat u da biex tnaqqas daw in-nisa li jitlu għal dan ix-xogħol jew irġiel li jitlu għal dan ix-xogħol ovvjament tista' tkun gender, basically kulħadd jista' jkun prostituta. Jista' jkun hemm social workers li qed jaħdmu magħhom, counseling, biex dawn anki jgħinuhom biex joħorġu minn din il-problema. Fuq kollox id-dokument tal-għaqda studenteska huwa l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu biex l-istudenti jkollhom rwol proattiv fis-soċjetà. L-idea tal-Policy Committee kien li nippruvaw niddiskutu topics li ħajħolqu diskussjoni fuq bażi nazzjonali, forsi topics li bżajna niddiskutuhom, forsi li hemm stigma f'Malta, forsi nibżgħu nitkellmu dwarhom. U din kienet l-idea ta' din it-topic li nafu li hemm problemi li nistgħu noffru soluzzjonijiet, ovvjament soluzzjonijiet li tejbu l-problema u se jeliminaw il-problema.
Tmim ta' programmi ħor tmim ta' ġimgħa oħra dal-ħidma tal-Kamra tal-Aħbarijiet se tkompli. Ħidma illi tistgħu issegwu permezz tal-paġna tagħna fuq Facebook. Infakkarkom ukoll li dan il-programm u l-programmi kollha mxandra sa' issa tistgħu issibuhom fuq iċ-channel tagħna fuq YouTube. Grazzi tal-li kontu magħna l-kumplament tas-sera tat-tajba.